L-opinjonista tal-fer estremista nazzjonalista fl-Aqda Repubblika Kevin Kassar reġa' attakka lil Malta u lill-Gvern Laburista meta ddeskriva lil pajjiżna bħala slopp li skontu jissimbolizza dak li hu jqis bħala stat ta' ħmieġ u degradazzjoni. F'artiklu mimli negattività li issa saret sinonima mal-establishment nazzjonalista, Kassar sostna li taħt Gvern Laburista f'Malta hawn il-faqar u l-overpopulation tant li skontu hawn min ma jaffordjax juża tojlit u minflok ikollu juża barmil biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. Tali allegazzjonijiet huma miċħudin kompletament anke fl-Unjoni Ewropea fejn skont il-Eurostat ma teżisti l-ebda sitwazzjoni simili f'pajjiżna. B'kuntrast f'pajjiżi oħrajn Ewropej bħal Rumanija 14% tar-residenti huma mingħajr toilets fil-waqt li din iċ-ċifra tilħaq il-5% fost il-familji fil-Bulgarija. Il-Eurostat tikkonferma wkoll li l-aħħar darba li f'Malta kien hemm familji bla toilet fi djarhom kien taħt Gvern Nazzjonalista meta waħda minn kull familja kienet f'tali kundizzjoni. Sitwazzjoni li sparixxiet kompletament grazzi għal spiża soċjali bla preċedent minn Gvern Laburista. Fl-istess kitba iżda Kassar sostna li tkabbir ekonomiku ta' Malta hu mibni fuq dak li jsejjaħ slave labor. Dan minkejja li analiżi tal-kap ekonomista tal-Bank Ċentrali ta' Malta Dr. Aaron Grech turi li 8 minn kull 10 impjiegi ġodda l-Maltin mill-2013 li dawn inħolqu f'karrieri maniġerjali, professjonali u tekniċi. L-istess analiżi turi li l-paga bażika medja żdiedet madwar 1,000 euro fis-sena kull sena. Minn barra hekk din is-sena l-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF sostnew li Malta se tibqa' l-aktar ekonomija dinamika fl-Ewropa mill-anqas sar 2030. Kassar kritika wkoll ix-xandir nazzjonali l-PBS fejn iddeskriva programmi bħala slopp fosthom programmi preżentat minn Ricky Caruana li huwa akkużat li qed jagħmel biss propaganda Laburista. Dan meta fil-programmi dejjem ikun hemm rappreżentanza kemm tal-Partit Laburista kif ukoll tal-Partit Nazzjonalista. Għal Kevin Kassar Malta fl-2025 kienet sena oħra ta' dak li hu jsejjaħ ħmieġ, żibel u imbarazz. Retorika li skont osservaturi tkomprituri d-distak bejn l-establishment nazzjonalista u r-realtà li qed jgħixu l-familji Maltin u Għawċin taħt Gvern Laburista.